Bosta huma familjari ma' ċentri mimlija video games u logħob ieħor inkluż dawk fejn tpoġġi fuq siġġu permezz ta' steering wheel u screen quddiemek tqatta ftit tal-ħin daqs li kieku qed issuq f'xi tellieqa tal-Formula Wieħed jew xi ħadd qed jiġri warajk bil-karozzi. Dawn it-tip ta' esperjenzi issa saru aktar reali permezz ta' simulatur ta' karozzi ta' tlielaq l-investa fih iċ-ċentru tax-xjenzi l-Esplora. Is-Senior Director tal-Esplora Olaf McKay spjega lil TVM News li din i-karozza li nħadmet b'mod identiku għal vettura ta' tlielaq ta' ditta magħrufa fl-isport ta' tlielaq tal-karozzi. Għandha l-istess daqs u wieħed litteralment irid jidħol fiha biex isuqha. Il-gears, l-effett tal-steering, is-sound, irrid nirrimarka wkoll illi aħna kontinwament qegħdin nupgradejaw is-software tagħha fejn qed inżidu fiha l-aħħar teknoloġija biex tkun kemm jista' jkun simulator reali għal karozza ġewwa trakka tar-racing. Biex wieħed ikun jista' jsuqha jrid ikun twil minn tal-anqas metru nofs. U r-raġuni mhix biss għax jekk ma tkunx twil biżżejjed ma tlaħħaqx mal-pedali tal-gass u tal-brejk. Dan minħabba li l-karozza hija mqabbda ma' pressjoni fejn hi tiċċaqlaq waqt li tkun qed issuq. Jiġifieri u tagħti dak l-iskoss li ħafna jfittxuh, ovvjament irid ikollok ċertu tul biex tkun tista' tidħol ġewwa fiha. Is-simulatur jinsab f'kamra immersiva b'teknoloġija virtwali li ċ-ċentru tax-xjenzi Esplora qed kull ma jmur jinvesti fiha biex jintroduċi aktar teknoloġija bl-intelligenza artifiċjali, bir-realtà virtwali u e-sports fost oħrajn biex jattira aktar adolescenti u żgħażagħ lejn l-Esplora.